Il-Prim Ministru Roberta Bela ma jistax iħalli kollox għaddej wara d-deċiżjoni tal-qorti fejn Ministru fil-kabinet tiegħu istabħat il ma proteġiex id-dritt tal-libertà tal-espressjoni. Min se jerfa' responsabilità politika? Hekk saqsa l-editorjal tas Sunday Times of Malta ftit tal-jiem wara l-qorti ikkundannat lill Ministru Owen Bonnici tal-li kien jitlob impjegati tal-gvern jizbarazzaw il-mafkar fil-belt biex titfakkar il-ġurnalista assassinata Daphne Caruana Galizia. L-editur kompla bil-nota li minflok ħal-passi il-gvern qal li ddeċida li ma jappellax f'mossa interpretata minn ħafna bħala mod kif Bela qed jipprova jintoġob ma' kulħadd u ma jiddeċidix. Il-Prim Ministru ma jistax ikompli għaddej isu xejn mhu xejn bl-istess mod li l-ex Prim Ministru Joseph Muscat u responsabbli tal-laqat ma waqqaf lil Owen Bonnici milli jagħmel dak li jagħmel. Il-Gazzetta qalet li meta Roberta Bela jinjora l-aktar lezzjonijiet ta' valur u l-akbar żball li jkun baqa' ma tallimx mill-amministrazzjoni ta' Joseph Muscat. Fil-waqt li appellat biex il-Prim Ministru ma jħallix dawn l-affarijiet għaddejjin, il-Gazzetta fakritu li għandu dmir ewlieni li jippreserva l-karriera politika tiegħu u tal-kollegi tiegħu.